Fil-ġnien ta' Sant'Anton qed isiru xogħlijiet estensivi ta' restawr sabiex dan il-post li jżuruh bosta għal skop rikreattiv jerġa' jirritorna għall glorja tiegħu. Il-ġnien li jagħmel parti mill-Palazz tal-President kien ġie estis mill-Gran Mastru Antoine de Paul fl-1623. Ma' żmien dan il-ġnien ġarrab diversi ħsarat. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega x-xogħlijiet ewlenin li qed isiru f'dan il-ġnien minn Ambjent Malta u Green Surf. Fl-aħħar ġimgħat u xhur dimna fuq ħajt li tara ħintu dieħel fil-ġnien kien krolla waqa' u issa raġanbena mill-ġdid skont is-sena. Ovvjament issa qegħdin nħarsu lejn xogħlijiet ferm ikbar biex dan il-ġnien li huwa ta' grad numru 1 bħala skedar issa ntellaħ fuq A+. Allura x-xogħol li ħajsiru huwa fuq il-pavimentar illi ovvjament għaw bżonn xogħol kbar fuqhom, l-amara, l-real street furniture illi għaw, il-fontani, il-guvi illi għom mitluqina ħafna snin u dan il-ġnien li ma jara investiment fih għal ħafna snin issa ħajara l-investiment meħtieġ. Ġi spjegat ukoll kif l-interventi se jkunu qed jikkumplimentaw il-karattru storiku u kulturali ta' dan il-ġnien. Dan fil-waqt li ntqal kif minn Ottubru tas-sena li għaddiet ġew investiti kważi 176,000 euro fosthom fuq il-bini mill-ġdid ta' żewġ sezzjonijiet tal-ħajt li kienu ġew imġarfa, tħejjew xogħlijiet tal-elettriku, sar aġġornament fil-bankijiet tal-ġebel u twettqu xogħlijiet ta' restawr fuq il-ġebel fost l-oħrajn. Intant dan il-ġnien storiku kienu żaruh bosta dinjitarji fosthom ir-Reġina Eliżabetta II. Fil-fatt illum il-ġurnata wieħed jista' jsib numru ta' siġar antiki u ta' speċi rari li kienu tħawlu bħala tifkira ta' żjara tagħhom.